Għal darbohra stħarriġ tal-Media Warehouse juri li Xarabank jerġeġ l-ewwel b'udjenza ta' 146,000. Ejja nibdew mela meħħaġa Id-taxxa du ma rispondix il-mistoqsija tiegħek. Xarabank l-iktar programm popolari f'kull ħin, f'kull ġurnata tal-ġimgħa u fuq kull stazzjon televiżiv li jidher f'Malta Għawdex. Mhux biss inkredibbli kif Xarabank għal 13 sena jibqa' jiġi l-ewwel, imma din is-sena f'dan is-survey Xarabank reġa' żied l-udjenza fuq dik tas-sena l-oħra. Kienet ħolma ta' tim li niġu hawnhekk minn Mosca iwasslu dan il-programm. President, rrid ngħidlek bħalissa ma Jinsaferna fien George jisimni. F'dan l-istħarriġ Xarabank jintażel ukoll bħala l-iktar programm favorit fost il-programmi kollha li jintberew matul il-ġimgħa. Xarabank fuq TVM, l-iktar stazzjon segwit fil-Gżejjer Maltin. Min jaf fejn se toħodna l-istorja.